Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Insemlimlek Aziz u Eċċellenza tiegħek il-President tar-Repubblika, Mrs. Vella, Onorevoli Prim Ministru u Mrs. Abela, il-Deputat Speaker, il-Prim Imħallef, il-personalitajiet distinti kollha, membri tal-Gvern u tal-Parlament, il-Kap tal-Oppożizzjoni. I would like also to greet the members of the diplomatic corps present with us today at this Eucharist. Sa nistieden lin-Nunzju Apostoliku dan il-ġurnata għażiża lina jagħtina il-messaġġ tal-qdusija tiegħu il-Papa. To His Excellency Dr. George Vella, President of Malta, on the occasion of the Malta's Independence Day, I send cordial greetings and best wishes to Your Excellency and your fellow citizens, in praying that the Maltese people will be sustained in fraternal solidarity and concord. I invoke upon the nation the abundant blessing of Almighty God. Signed by Francis Pope. San George Preka għallimna talba qasira ħafna. Unħoss li għandna nibdew biha llum f'jum l-indipendenza. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. U għalhekk jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna fil-waqt li nirringrazzjaw ta' dak kollu li għamel magħna, mod speċjali tal-ħniena tiegħu. Nistqal l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
issir ennarina. Gloria in alla fioritas novit, o paciflatem et vitalidatai. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-ori Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missir Allah. Nitol. U Alla li tqassam kollox biħsieb tal-aġeb. Nitolbu li tibatijek għal-art twelidna biex ikonna mexxejja bil-għaql u ċittadini ta' ħajja ta' ġieħ li jwettqu kollox faqda tal-qlub u bil-ġustizzja. Ħangondu dejjem ir-risq it-tajjeb bisliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Int bniedem ta' Alla fittex li jkollok il-ġustizzja. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, dan għallem u issir. Min jallem ħaġa oħra, min ma joqgħodx għall-kliem u tieq ta' Sidna Ġesu Kristu u għat-tagħlim skont it-tjieba, dan ikun superf u ma jkun jaf xejn, marid bil-marda tat-tilwim u l-kliem li ma jġib xejn ħlief ejra u ġlied, tkażbir u suspetti ħżiena u tilwim bejn nies ta' moħħhom maqlub u nieqsa mill-verità. U minn għal-jom it-tieba qiegħda għal qlieħ il-flus. It-tieba fiha qlieħ kbir, tassew għal min hu kuntent b'dak li għandu. Għax aħna xejn ma ġibna fid-dinja u xejn ma nistgħu nieħdu magħna sakemm għandna x'nieklu u x'nilbsu. Dan għandu jkun biżżejjed għalina. Imma dawk li jridu jistanu jaqgħu fit-tiġrib u fix-xibka u f'ħafna xewqat bla sens u ta' ħsara li jitfgħu lill-bnedmin fil-qerda u t-telfien. Għax ir-reba għall-flus il-qerq ta' kull ħażen kien ħtija ta' din ir-reba li xi wħud ħarġu barra mit-triq tal-fidi u nfnew b'niked kbir. Imma int bniedem ta' Alla aħrab dan kollu. Fittex li jkollok il-ġustizzja, it-tjieba, il-fidi, l-imħabba, is-sabar, il-ħlewwa. Tqabad it-taqbida tajba tal-fidi. Qis li tirbaħ il-ħajja li għalija kont imsejjaħ u li tagħha milt l-istqarrija sabiħa quddiem ħafna xhieda. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Għax għandi nibża mill-jiem ħżiena meta jdura li l-ħażen ta' dawk li jonżbuni. Fġidhom it-tama tagħhom jiftaħru bil-kotra tal-għana tagħhom. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Ħadd ma jista' jifdi lilu nnifsu jew jagħti lil Alla l-prezz tal-fidwa tiegħu. Oli wisq il-prezz ta' ħajtu, qatt ma jkun biżżejjed biex wieħed jgħix għal dejjem u ma jara qatt il-qabar. Flimkien, ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet.
Tibżax meta xi ħadd jistana, meta joktor il-ġieħ ta' daru. Għax xejn ma jieħu f'mewtu, ġieħu ma jinżilx warajh. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom jassaltna tas-smewiet. Imqar jekk f'ħajtu jħoss ruħu ħini u jgħid li faħruh għax għaddija tajjeb. Imur ukoll mal-ġemgħa ta' missirietu li qatt aktar ma jaraw id-dawl. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom jassaltna tas-smewiet. Nqumu bil-wieqfa. Infaħrek missier sit is-sema u l-ard. Għax inti dawn il-ħwieġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu għad idur li bliet u rħula jippriedka u jxandar l-Evanġelju tas-saltna ta' Alla. Kellu 112 u xi nisa li kien fejjaqhom mill-ispirti ħżiena u mill-mard. Marija li kienu jgħidula ta' Magdala li minna kienu ħarġu 7 xjaten. Ġwanna Martħuża, prokuratur ta' Erodi, Sużanna u ħafna oħrajn li kienu jaqduhom minn ġidhom. Il-kelma tal-mulej. Is-silta mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju li smajna fl-ewwel qari llum għandha attwalità kbira lina l-Maltin u l-Awċin. Aħna niċċelebraw dan l-anniversarju tal-lum l-Indipendenza 2021. Din is-silta mill-kapitlu 6 tal-ewwel ittra lil Timotju San Pawl qiegħed jindirizza lid-dixxiplu Għażiż li kien maħtur bħala lider mexxej kap ta' komunità. Kien bniedem żagħżugħ mimli ħeġġa. L-Apostlu missierna jeżortah biex ikun ta' eżempju u jevita l-insidji tal-ħajja ta' raj ta' bniedem responsabbli minn komunità. Minnhom San Pawl ħares lejn il-komunità nisranija u jirrealizza li hemm min waqt li jwarrab il-kliem tas-sewwa jimrad bil-marda tat-tilwim u kliem li ma jġibx ħlief qejra u ġlied, tkasbir u suspetti ħżiena. Il-kelma tas-sewwa tnissel fid-dixxiplu u fil-lider sentimenti ta' ġustizzja, ta' tjieba, ta' fidi, ta' mħabba, ta' sabar, ta' ħlewwa. Dawn huma valuri meħtieġa fi kwalunkwe stat sovran, inkluż l-istat tagħna li twieled bħala stat sovran fl-1964. L-Apostlu missierna San Pawl ipoġġi sebgħu fuq pjaga attwali għalina li nħoss dover morali nindirizza f'din l-eżortazzjoni qasira tiegħi llum. Jgħidilna it-tjieba fiha qlieħ kbir tas-sew għal min kuntent dak li għandu. Kemm tkun ħaġa sabiħa li nieqfu ftit biex nirriflettu fuq dan il-kliem tal-Apostlu missierna.
Għax fil-kelma tjieba jiena mhux biss nara il-pietas li huwa l-atteġġjament ta' devozzjoni lejn Alla, il-ħalliq ta' kollox u ta' kulħadd, imma nara wkoll ir-rażan u l-ġustizzja li huma l-bażi tal-armonija soċjali. Dan is-sens it-tjieba li hija wkoll ġustizzja soċjali fiha qlieħ kbir. Għax minu kuntent b'dak li għandu jgħid San Pawl. Għax aħna xejn ma ġibna fid-dinja u xejn ma nistgħu nieħdu magħna. Sakemm għandna x'nieklu u x'nilbsu, dan għandu jkun biżżejjed għalina. Imma dawk li jridu jistanew jaqgħu fit-tiġrib u fix-xibka u f'ħafna xewqat bla sens u taħsara li jitfgħu lill-bnedmin fil-qerda u t-telfien. Għax ir-reba għall-flus, il-għerq ta' kull ħażen. Kien ħtija ta' din ir-reba li xi wħud ħarġu barra mit-triq tal-fidi u nfnew b'niked kbir. M'hemmx għalfejn nieqfu fuq ġrajiet reċenti biex nifhmu kemm dan il-kliem tal-Apostlu missierna huwa kliem ta' għerf u ta' verità. Waħda mill-mardiet li qed jaħkmu l-Istat Malti jew lis-soċjetà Maltija aħjar huwa proprju l-marda tar-reba. Ir-reba hija espressjoni ta' individwaliżmu sfrenat. Moqdi jien, moqdi kulħadd. Jiena l-ewwel, it-tieni jiena, it-tielet jiena u jekk jibqa' jiena wkoll. Imma min hu kuntent dak li għandu, min bi gratitudni kbira jiekol il-ħobżna ta' kuljum maqluha bl-araq ta' ġbinu, b'qalb safja, b'kuxjenza retta, b'sens kbir ta' ġustizzja. Allura dan mhux biss ikollu biżżejjed, imma wkoll ikun ta' kontribut kbir lis-soċjetà. Waħda mis-sintomi tar-reba tagħna hija tkerrieħ tal-pajsaġġ Malti. Aħna għandna bżonn inkerħu l-isbuħija ta' pajjiżna għal 4 soldi. M'aħniex kapaċi nrażnu s-sens tagħna u nżewġuh mal-għaqal, mal-prudenza u noħolqu affarijiet bħalma huma binjiet u proġetti li huma estetikament pjaċevoli, li jagħmlu unur lill-armonija ta' pajjiżna. Mhux dan kien il-patrimonju li rċivejna meta nħarsu lejn il-bliet tal-Imdina, is-Swar, tal-Belt u tal-Kottonera, naraw mhux biss binjiet funzjonali, imma wkoll arkitettura armonjuża li taxxab. Nistgħu ngħidu l-istess għal binjiet li bihom qegħdin inġarfu s-sens sabiħ ta' pajjiżna. Mhuwiex sintomu ta' reba dan speċjalment meta mhux bil-fors qed innibnu bi skop li nipprovdu djar fejn ngħixu, imma biex sempliċement nagħmlu iktar flus. U jekk wieħed jgħidli għax hekk indawru r-rota, imma bliema prezz. Bliema prezz. Ħafna drabi jekk aħna biex nuża l-kelma ta' San Pawl naqgħu fit-tiġrib u fix-xibka tar-reba nispiċċaw biex inċaħdu mhux biss lilna nfusna u lil uliedna mill-kwalità ta' ħajja li tixirqilna, imma wkoll lill-ġenerazzjonijiet futuri. Aħna kollha, il-koll kemm aħna ħerqanin biex ir-reputazzjoni ta' Malta tkun dejjem reputazzjoni li nkunu kburin biha. Imma qabel inwaħlu f'ħaddieħor u forsi fil-ġudizzju qiebes ta' ħaddieħor, ta' min nieqfu u nagħmlu eżami ta' kuxjenza. Forsi l-kilba għal flus faċli qiegħda teqret ukoll is-sinsla morali
ta' pajjiżna? U xi kwalità ta' indipendenza nistgħu niċċelebraw jekk aħna skjavi tas-sens tal-kilba tal-poter u tar-reba għall-flus. Dawn huma istinti egoistiċi li ma jagħmlunix ħielsa. U jekk aħna niċċelebraw l-indipendenza tagħna u l-ħelsien ta' pajjiżna minn kull kondizzjonament kolonjali u militari, hemm bżonn nieqfu naħsbu. Imma aħna waqajna f'xi jasar? Il-jasar tal-kilba tagħna stess għall-poter jew inkella għall-flus? L-aħħar sib tiegħi jdur lejn is-silta mill-Evanġelju ta' San Luqa. Ġesu jdur il-bliet u l-irħula jippriedka u jxandar l-Evanġelju. L-aħbar it-tajba tas-saltna ta' Alla. Mhuwiex waħdu. Isieħeb miegħu 12 l-apostlu u xi nisa li kellhom l-esperjenza f'kuntatt ma' Ġesu tal-fejqan mill-ispirti ħżiena u mill-marz. Dawn in-nisa kienu ġejjin minn diversi klassijiet jew ċeti soċjali differenti. Marja ta' Magdala, post tas-sajjieda, u minn din il-mara kienu ħarġu Sebaxjaten. Kien hemm ukoll Ġwanna li kienet mara kollegata ħafna mal-poter, kienet mart Ħuża, il-prokuratur ta' Erodi, nistgħu ngħidu l-Ministru tal-Finanzi ta' Erodi. L-ironija hi li x'aktarx Erodi mingħajr ma kien jaf, permezz ta' din Ġwanna kienu wkoll qed jissussidja il-missjoni tal-imgħallem. U kien hemm ukoll Sużanna. Isem Sużanna huwa isem għażiż fl-Iskrittura għax ifakkarna fis-silta mill-ktieb ta' Danjel fejn mara Sużanna, Ludija Fidila u Safja tiġi akkużata b'mod inġust minn imħalfin korrotti. U Danjel jeħlisha bil-qawwa tal-erf mibgħut minn Alla. Kien hemm ħafna oħrajn u kollha kienu jaqduhom minn ġidhom. Id-diskors ta' San Pawl għalhekk mhuwiex kundanna tal-ekonomija, tal-finanzi, ta' dak kollu huwa progress u ġid ekonomiku. Wara kollox is-silta mill-Evanġelju ta' San Luqa tallimna li anke l-mulej kellu l-fundraisers tiegħu. Kellu lil dawk li kienu qed jgħinuh mill-ġid tagħhom u jaqduh. Imma aħna f'jum l-indipendenza 2021 irridu nistaqsu lil nfusna. Il-flus jikmandawna jew aħna nużawhom għal ġid. Jiena nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lill-Istat Malti talli minn żmien il-gwerra l-hawn u b'mod speċjali mill-indipendenza l-hawn huwa stat li għandu għal qalbu is-servizzi soċjali, is-social welfare, l-għajnuna għall-fqir u l-batut, is-servizzi tas-saħħa b'xejn u l-edukazzjoni. Dan kollu li jsir għal ġid komuni huwa sinjal qawwi ta' kif għandu ikun l-Istat. Il-kelma tiegħi allura trid tkun ukoll kelma ta' inkoraġġament u rikonoxximent tal-ħafna tajjeb li jsir. Jalla l-kelma tal-Apostlu missierna li hija kelma ta' mħabba u fl-istess ħin kelma ta' twissija, tiswilna ta' erf u ta' ġid. Miġburin flimkien xirka waħda ta' mħabba, nitolbu lill-Alla biex jagħtina l-għajnuna kollha li neħtieġu. Ħalli l-koll flimkien naħdmu għal ġid ta' pajjiżna u tal-poplu kollu tagħna. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek
hija u taqdi il-missjoni tagħha li turina triq tal-verità u tal-ħaq. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħares lil din l-art ħelwa, l-om li tatna isima, dawwal u qawwi lil Maltin kollha biex jarfu u jażlu dak li jwassal għal ġid komuni, il-ħarsin tal-ambjent, il-ġustizzja u l-għaqda. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati erf u den lil daw kollha li għandhom it-tmexxija ta' pajjiżna biex ifittxu il-ġid tagħna imdawlin mit-talim tal-Knisja tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati mulej is-saħħa lil-morda, il-faraġ lill-imniktin. Għati is-sliem lil dawk li huma neqsin minnu, biet minna il-mibeda u l-firda. Għatina l-aqal, għatina l-qawwa u għatina t-tama f'dan iż-żmien ta' pandemija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kum dejjem magħna biex f'kull ma naħsbu, kull ma ngħidu, kull ma nagħmlu, nagħtu xhieda tal-fidi tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek illum u għall-ħnina tiegħek għatina dak li bil-ħila tagħna ma naslux biex nagħmluh għax bnedmin dgħajfa bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missija li jista' kollox. Fit-tjieba tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex mihom niksbu b'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna. Inti oġbok ħatina l-grazzja biex minn qalbna inrodulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek. Imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir intennulek. Is
Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn raj ibati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi, reġarat il-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Alessandro, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, ma' San Pawl missierna, mal-Apostli, mod speċjali San Mattew u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismowit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieb ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek: inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li taxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdajt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Deum laudamus. Tibi omnes angelis
nitolbu. U lej inti tmana b'dan is-sagrament imqaddes. Fit-tiba tiegħek atina dejjem il-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
minn il-qudiesa tal-lum fjum l-indipendenza. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba.